l Lura Miaj, Miaj, David Aġus, fim kima Mirjana Kalleja, testaferata da noto, edin u koll dwar li kandidatura taqom għal elettina tal-Parlament Europo, fost ħafna temi oħrajn. Mirjana, smajna u koll il-David li jispiega l-importanza ta dawn l-elezzjonijiet, anka jgħd dawn l-elezzjonijiet ma jifissirx illi ħajkun iħat jimbidel il-gvern. Xini u koll il-messaċ tijaka tal-spetaturi għana? Ihe... Um, kif l-ewel diġa bdejt nitkellem sfortunatamente nasa pa għandek ċertu nisem barra li għadhom -um sissa, forsi mhux daqshekk ma jafux <gulpati> daqstant kemm verament l-Unjoni Ewropea qed tagħti isem lil Malta mbarra kif beda jitkellem tajjeb ħafna David David qabel. U ma dawn l-elezzjonijiet naħseb li nistgħu nagħtu anki ġveri, qejja ngħidu li jekk forsi jirnaxinna u jallaw nemmen l ħajnexxielna ntellaw tliet siġijiet emmek diġa għet natu messaċ. f'Malta stess, kemm il-Partit Nazjonalista għet jieħu il verament ħakku. Un nisem barra, kif kif għal David u anki għanki jina għet maċertu nis li jitkelmu fuq affarijiet li għet jidġru u jgħidulek: imma kif għan dan il-gverna l-erbas nin uħra. Pero din l elezzjoni li propju li jmiss hija messaċ. Issa, jekin ħarsu li għanki statistiċi, etc. u għafat illi għall-elezzjoni tal-Ewropa u għall-anki tal-Konsilli, innis forse ma juħassu daqstant, ma jibżawx daqstant li jivvutaw għal-partijt li muħiex taħħom għan itfawajek. U din jina jina nemmen bija illi persuna għandha tavalwa unbat t-vota. ir relevanti il-partijt li forse jinti gbirt miħaw, jinti dejjem t-tara la li l-pajis għaddej minnu, il-problem li għaddej minnu l-impartijt verament jistajgħamil dik il-differenza. Issa, għal-kem vera il-li din l-elezzjoni mux ħadbidda l-gvern fl-ħar mill-ħar, pero l-messagġ ħatatijħ. U għem barra, il barra minn stutna, dejem għet inkomplu nissaxhum. Aħna kif bada għed bada għed għed David, da għed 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 li għamlunna tawna vuċi fl-ħar mill aħħar u għamlu tawna jisem. Nisbħal David Kaza, Roberta mazzola li l-lum il-ġurnata ja mara president l-ewel Maltija. Definitivament, għed tam, tamilna ġifiri gburin li għahna Maltin. Ġifiri din l-elezzjoni għal-kem kifet nejdu mux għed bidda l-affarijiet in terms of il-gvern li għajibidda l Pero, xorta għed tati messaġ kbir. Jina ġviri kamil darba nintaqa' ma nis kif d nejdu qabel illi jistawu jkunu laburisti. Pero il-problemi għet jarawom u jishtiju jgħatu messaċ u ma nis mux jena pal-kandidata, mux n-nis l-involuti fil partit u ma nis barra illi jistaw jgħatu għadan il-messaċ bil-vot taħħom propi kif nejdu għasġar xur uħra. David, ħanaqbess fuq suġġetti jħor fuq il-politika propju għaw malta u ħanaqmel il ħidma tal-Partit Nazjonalista f'dawn, mux il xur, xen dawn il xur, il-Partit Nazjonalista ilu jahdem, segwena u koll il-Partit illi tkellem diversi drabi u nasa pissa dak li tkellem fuq u etikoll kolna risposti taħħom dak kollu li jgħat jinqala f'pajizna fostom it d-dawl, kenna u koll in inkjesta publika il-Partit Nazjonalista fil-futur, il partit Nazzjonalista eh, kif ta'ra il partit Nazjonalista fil-futur eh, bil ħidma li jatjamel issa u koll billi ikun pro-attif diversi proposti meta eh, il-Gvern propju jider illi għandu nuqqas ta' pjanar anka għal-futur. Ara, Roberta, li jġiv dan il-Pajis huwa li l-ewel jajdunna li il partit Nazzjonalista negattiv, il-Partiet Nazjonalista muxtajje il-parti Nazzjonista ta' kważi ħajt f'nuna. Imbagħad in-nies bit tirrealizza li meta beda jitkellem il-Partit Nazzjonalista kien hemm beda jdiħ ta'. U morna l-qorti, u natajna raġun fuq ix-xandir, natajna raġun fuq il-vajtis u tal-istjuwart, natajna raġun fuq il-kontit ta' dawlu l-ilma. Il-poplu tkellem minn barra u talab inkjesta pubblika flok inkjesta maġisterjali u l-poplu rabaħ u raġun konna najdu li għemmi traffiku u la tikrijaw iktar traffiku. Lalu ma kienu tietu kasna, issa bdew, jietu kasna unni abdu fi traffiku, l-ambjent, kem konna najdu dwar l-ambjent ta' pajizna u l-bini u ma kienu tietu kasna, il-lum, għat juħorġu il-protesti dejjaqtuna, għat jajdu li l-gvern dejjaqtuna, ma naċet jġri. Min situazzjoni fejn il-partit nazjonalista għannis, mux kolħat, ma Dena naslu f-situazzjoni li aħjerna t-ikasta xe jajdu nazjonalisti, għalli naħseb fċertu soġġetti għandhom raġun. Għax il qorti kik u raġun. kikul l-għvern, mux sejġa, jajta għara, ħajkolli nibdel il-konti t-taddawlu il ilma għatem s-serqta, imma bidel, bidel bicċa. Il-xandir, il-PBS, il baħna kawza. U jistaf taħ noħra. kont fakrek meta kont fuq il-breakfast show u tispiega l-statistika li kienet u kol. Konna kem fil kienu jtikunu kontra l partit nazjonista u kollu favori l-gvern. Pero n-niz tisma. U jina naħseb issa wasalu kol f-moment fejn n-niz et isma fl elezzjoni li jaddit il-nazjonista xaħalu fuq il-programm elettorali tal-partijt nazjonista li għadu validu sallum u jmor jaraw. Xadna u xmadniċ, per eżempju, l-pensionijiet. il-pensjonijiet. għanna l-partit laburista. Li għaliex inqabat off guard, għaliex ma xejn, għaliex raqat, u kien jaf li s-sena d ser seri kunem għaliex ek kien deċiz bej għvern u oppozizjoni fit-2007 biex nibdew nibdlu l pensjonijiet ħalli ma jkonnix pensionanti min jaqbat motu min jaqbat jihur u kull ħames snin kien revizjoni tal-pensjoni u taħt il-Labor Party kien hemm revizjoni 2022 u revizjoni ħamet qabel 2017 u kien uħra qabel da ma' xejn issa rrealizza l-onorevo ministru Michael Falzo li ġi waqt la' għalik l-istitut kattoliku mimli li jansjani u metta tala biex tkellem ta' għallom tiklunix, tiklunix naf, Naf, naf li rrabjati għalina. Għax titqabir kienem diskussjoni taħra u kol. Imma kif dal-gvern ħajkolna il-situazzjoni fejn minn twilet qabel il-60 tuħajkollu pensjoni għaw. U minn twilet wara s 60 tuħajkollu pensjoni għaw. Għaliex da ma minn xolu tul dawla ħara snin u waqqat u ressaq l-pensjonat iħdeġuġi. Mela l-medicina mux għal kolħat. Tuħala mela l-għoli tal-ħaj mux għal kolħat. Mela kiena nikri U għarri tħallas il-konti ta' dawlu ilma ma jimux pensjonant palħatiħor. U dal-gvern ma għamel xejn f'dawla 10 snin. Sekk jajdilkom għagġdi għamel għal-Parti Nazjonalista eħ, għamil nija, għax kena vizjoni. l-sa' 2024, irridu l-pensjonant, البنز... 2007, mux sena għarri u Sa 2024 irridu naraw li l-pensjonanti no għanna no l ulom il-pensjoni ta' għu. Dal-gvern fa' snin label ma xejn. U għallura, Issa ġit uqdimu situazzjoni. Uqdimu x l-uniku situazzjoni diffiċli li li għanna uqdimna palissa l-Ermalta. Appalt il wet li għet jenata minni meċ l-Ermalta. Mux il-persuna, ma l-kunċet. Ta' teħ 21,500 fi x meta għadek la' asalaqt il collective Agreement mal l ta' l U jgħaj l ma xej? Meta minnilu pikju su jaj, da għazbu ma nafux xini remunerazzjoni, remunerazzjoni, ma tuħuċ xej, ma tuħuċ flus. Bad njof għidba, li dan et jihu għet uħuċ 1500. Issa, għaparti minnek, iġdun għarra s-san għamlu bħler Malta. Xsejġ bħler Malta. Sa' kunem state aid, l-Europa għatħallina li nħuħuħu l-flus minn taħna, u nejnu li l-ler Malta, u jħanem nħuħuħek, u jħanem nħuħuħek xaj fisser. Il-flus tal-budget tija kutija jimmirjana, dawħaj morru ximkien, flok jimorru għal ħaġa ħaj morru għal uħra. ħaj morru għal l-Malta, per eżempju. Jiu ħaj morru għal pensjonijiet. Jiu ħaj morru biex inti kolli klolli tal-ħajja u ti Tal-budget tal-poplu ma tiħuħati. Kem għaj iġebbet? Għandi uħra. Veru li l-gvern qed konsidra li neħi il-sussidju li hemm l-lum fu dak li għuma fuels, diesel u petrol jinti ġamil ta' publika, edha fu l-Facebook tijaj għatta u kol fuqda istazzjon il-ħat l-adda, u għat l-analizi, ħat ma tkellem, silenzju minna ħat gvern issa jinti li tsuq il-karotza kol jub titmur għal-xol, u tkun maqbut fi trafik, u għallura t-tehli iktar diesel u petrol. Xsar jammil għvr, għan iħeħda sussidju jisser rasna jidinna kux iva, jewle, u għajna kħis-sussidju, min fuq il-petrol, min fuq diesel u kol, min fuq il konti t-addawlu l-ilma. Oħra, l European Central Bank, il-Banek, l-Maxijiet, ma taħna nna loan, tiġo edha tiġri fl-Ingilterra. Il-loans we 1.6, 1.5, 1. whatever, et jitilaw 6%. Xijri min għandu loan il-loan? Xijri min għandu daru u għallasa? U jkollok l-inkriż għal-sissa n-zamdak, u jgħaf. Sissa għat din, xassir Ejja jsejħenna rasna l-Ministru tal-Finanzi, il-Primministru Robert Bela. u flok juqod jġildu l-boxing bejnietom fil-Parlament u fil-Kabinet. Għax ma maċħada laqqas li jġildu bejnietom, Robert Abela. Rajt, flok juqod jġildu bejnietom, jgħidunna sajamlu fuq daw l-erba suġġetti tant importanti li s-swew eluf l-poplu Malta. Għawċi, Pensionijiet. er Malta, l-maċijiet, sussidji barra minn daw l-erba, tinsiex, aħna ta’fka manna għanna dejn il-lum għabess id-disa biljoni. Mux miljon, mux biljon, disa biljoni. ħares għarija karwana ċili għallum il-kellim tal-finanzi taħna. Taf xie fissru dawk, dawk i fissru 500.000 imaxijiet li rridu inħalsu ma kurradda salib tal-poplu malti għawċi. Issa dik nistaw nikkuxin jawa, għalix id dejn sal-lum tal-poplu malti għawċi, jgħat mal-poplu malti għawċi. Ġvidi l-Maltin, me l bond tal-gvern, imorru u jihdu għom. Dak tajjeb, għallaris naslu didawk, ma -t -t Ima, li dawk ikunu mal-barranin, bat li maċijiet mur t-kellem dwarom, imma dini situazzjoni li għandu u d Roberta, bella tal-futura, xid-tisaq sejt il-futura. Xser jgħame l-Prem-Ministru bada soġġetti? Plus il-problemi li għandu għatwali l-lum. Il-traffiku, l-ambjent, il-ħaddim barranin enormi li għanna f-pajizna, il kollha kolla li għanna għoddimna ta' droga li għanna l-lum li għanna t U inti t-facċja l u t-itkellem maħħom. Jina għandi t-izazwa t-itfall ta' jta' izazwa u koll. Dan l-axar rajna xedħi fil-Marsta fil-Pont jena najdilkom morru paċa fil-għara għawċet jġri. U fejnom il-flus li l-poplu malti għawċi għetjati li l-setqa, li l-karitas, li l-loazi. Jena nkun u nissapportja totalment il-dawn. Imma meta jinti juzer li għajdek li f-pajizna jieħu droga jiswa għet juxi ċekolata. Iva. Imma, dawnu ma situazzjonijiet li l-gvern insasih xiet jagħmel dwara Meta sa' Ottubru li għadda, mirjana nsa' fil-parlament il-ministru, għatmuxin il-politika nazjonali ta' għana dwar id-droga? Ta' tkun il-risposta? Il-politika nazjonali jettegġt. Nidħol fi' DF-fajl u tkun il-politika nazjonali ta' għvern nazjonalista 2008 ta' Dolores Kristina. U għallura jente li t-tġilet u t l il di l-lum ġodda ta' kif. Jidħol id-droga f'pajizna, xtibta ta' droga f'pajizna, kif qed min minn fejn inti kolli kont il-gvern li daħħalt il-kannabis u l-mod kif tilegalizza l-kannabis, u li inti fl-istess ġurnata, mort f'taħt ċentru biex tfal ta' 13, 14, 15 sena li għedin fi droghe, provaw juħorġu minna, għarax kontradizjoni, għarax ironija. U jinaħseb dawn n-dawla fferti n-niset jarawo. U jinaħseb li fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, dawn in-nies xajżomu u għam u tal-Konsilli Lokali. Daw l-affarijiet in zomu u f Ana ħana ħanif u waqfa għasir reklami, pero u fakkarkom għabbi ma morru għal reklami, n tista' jistat għamlu kuntat maħna fuq il-numru 7778-2020. 7778-2020. Nkunu maħkom minna u fitijħor.